Il-ħadd it-tajjeb. Illum 6 ta' Marzu, l-ewwel ħadd tar-Randan. Nilqakom għal din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar, fil-ħadd magħruf bħala ħatt in-nies. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Illum nilqgħu fostna grupp ta' adulti li flajt il-kbir se jirċievu is-sagramenti
tal-bidu tal-ħajja nisranija, is-sagrament tal-mamudija, tal-grizma, tal-isqof u l-Ewkaristija mqazza. U llum se jniżlu isimhom fil-ktieb tal-katekumeni ta' dawk li qed jippreparaw mill-qrib għal dawn is-sagramenti eżiż. I would like to welcome all of you as you bring in your name before the Lord and you prepare to celebrate with us the sacraments of Christian initiation, baptism, confirmation and the Eucharist. Edin hawnhekk ħażabbar f'ħadd in-nies l-ewwel ħadd tar-Randan u għadejjem marbut ma' dan is-santwarju għażiż iddedikat lill-Madonna tal-Grazzja, insellem il-poplu ta' ħażabbar u dawk kollha li huma devoti ħafna tal-Madonna tal-Grazzja, tradizzjonalment bħallum isir il-pellegrinaġġ penitenzjali ta' ħadd in-nies. Jew ninaqdu f'dan il-mument fil-bidu ta' din qudiesa biex nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqa' l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatilha nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. We can follow the readings from the booklet at page 6 and 7. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lil poplu u qal: Il-qassis imbagħad jilqa' min idejk il-qoffa u jqiegħda quddiem l-artal tal-mulej Alla tiegħek. Inti mbagħad tgħidek quddiem il-mulej Alla tiegħek. Missieri kien minn Aram jiġġerra minn post għal ieħor. Imbagħad niżel l-Eġittu u għammar hemm. Żgħir kien lat ta' niesu, iżda hemmhekk sar poplu kbir, qawwi u kotran. L-Eġizzjani ħaqruna, aksuna, qabbewna b'xogħol ibes, imma aħna għajjatna lill-mulej Alla ta' missirijietna. U l-mulej sama l-għajta tagħna, ra t-takkis u d-batija u d-dwejjaq tagħna. U ħariġna l-mulej mill-Eġittu, bit qawwija, bidrieħ merfuħ, biża' kbir, b'sinjali u beġubijiet. U daħħalna f'dan il-post. Tagħna din l-art, art tnixxi, ħalib u għasel. U issa ara, jiena ġibt l-ewwel frott tal-art li tajtni int, mulej. U int qiegħdu quddiem il-mulej Alla tiegħek. U tadura lill-mulej Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Int li tgħix għall-ken tal-għoli, li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Għajt lill-mulej, ken tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi, jien fik nittama. Flimkien? Kunu miegħi mulej fid-dwejjaq. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek. Għax l-anġli tiegħu hu jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. Flimkien? Kun miegħi mulej fid-dwejjaq.
Fuq idejhom jerfawk li ma taħrablikx ma xi ġebla riġlejk. Fuq l-iljun u l-lifa int timxi, ferħ tal-jun u serb int tirfes. Flimkien kun miegħi mulej fid-dwejja. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, la għarra fismi jiena nħarsu. U jsejjaħli u jiena nwieġbu, miegħu inkun fid-dwejjaq tiegħu, neħilsu u nerfalu ġieħu. Flimkien kun miegħi mulej fid-dwejja. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk, f'ommok u qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti stqarb f'ommok Ġesu u l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, int is-salva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqarb xoftejh biex ikollu is-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma hemmx għażla bejn Ludi u Grieg u s-sit ta' kulħadd u għani ma' dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Il-kelma tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu raġa' lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn, u mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-xitan qallu, jekk inti bin Alla, għid lil din il-ġebla ssir ħobż. U jiġbu Ġesu, hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix. Imbagħad ix-xitan ħadu filgħoli u wrih is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-xitan, natik is-seta' fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ingħatat lili u jiena nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima, kollha tiegħek tkun. Ġesu jiġbu qallu, hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu, jekk inti bin Alla, inxteħed minn hawn l-isfel, għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. U jiġeb Ġesu qallu, jingħad iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-tiġrib kollu tela' minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelu tnatfu minnu biedna. Fit-tentazzjonijiet ta' Ġesu hemm it-tentazzjonijiet ta' kull bniedem, ta' kull wieħed u waħda minna.
Għal 40 jum l-ispirtu jieħdu fid-deżert f'ambjent ostili u l-mulej jiġġarrab. Tiftakru meta għallimna nitolbu u xnejdu fit-talba li għallimna Ġesu? La ddaħħalniex fit-tiġrib. Għaliex it-tiġrib li huwa parti mill-ħajja u li għadda minnu wkoll Ġesu mhix xi ħaġa pjaċevoli. Aħna ħafna drabi meta nisimgħu l-kelma tentazzjoni min jaf x'jiġi f'moħħna. Imma t-tiġrib huwa parti ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Kuljum inkunu f'taqtija bejn l-egoiżmu tagħna u s-sejħat tal-imħabba. Bejn dak li joġob lili u dak li hemm bżonn isir. Min jaf kemm il-darba. Inkunu f'dawn is-sitwazzjonijiet u bl-għajnuna t'Alla u għall-grazzja t'Alla mhux mingħajr sforz. Nagħmlu l-għażla tajba. Qed nimmaġina jien raġel tal-familja li filgħodu m'għandux abtit iqum għax-xogħol u jaħseb se tgħidlu l-mara jekk fl-aħħar tax-xahar il-paga ma jġibix sieħa. Malaj tgħaddilu t-tentazzjoni li jibqa' rieqed. Għaliex fil-qalb tiegħu qiegħda titkellem l-imħabba u d-dover. U malaj jgħaddilu il-mument ta' djufija u l-mument ta' tiġrib. Imma l-qawwa ġejja mid-dover li huwa espressjoni tal-imħabba. Ħadd ma jirbaħ it-tentazzjoni jekk mhux għal xi mħabba ikbar. Aħna ħafna drabi l-esperjenza tat-tentazzjoni tat-tiġrib ngħixuha b'mod negattiv, ħafna taqqalna ħafna. Għaliex ma naħsbux li aħna l-ewwel bil-ħila tagħna diffiċli. U t-tieni biex nikbru u biex nelbu t-tiġrib irridu nażlu l-imħabba. Jekk inti taħseb fis-sagrifiċċju, fit-tbatija, fiċ-ċaħda, Alla mhux se jkollok il-kuraġġ tissielet. Mhux tentazzjoni għamillu x-xitan lil Ġesu, hija dik li juża l-qawwa tiegħu biex jisolvi l-problemi mhux skont ir-rieda ta' missieru, skont ir-rieda t'Alla. Imma kif fettillu għandu l-ġuħ ibiddel il-ġebel f'ħobsu jiekol. Il-bnedmin ma jagħmlux hekk. Ġesu li sar bniedem għażel li jiekol bl-għaraq ta' xbinu mhux billi jfaqqa sebgħu u l-ġebel isir ħobs. Hija l-ubbidjenza lejn l-għażla tal-missier li jibgħat il-libnu bħalna f'kollox minħabba dnub. L-ebda missier ma jfaqqa sebgħu u jkun hemm il-ħobs u l-ikel fuq il-mejda. Irid jaħdem għalihom. Il-mulej jkun ittentat li s-saltniet ta' din id-dinja kollha jkunu tiegħu. Imma mhux hekk ried il-missier. Il-missier ried li jibnu jirbaħ il-qalb tagħna bl-imħabba, bl-għotja, bil-misteru tas-salib imqaddes, mhux bil-magic, jew bl-arroganza, jew b'qar bl-armamenti. Imbagħad fl-aħħar ix-xitan jittentaħ bil-fiduċja falla tal-magic. Inti ma wedekx il-missier li jipproteġik mela aqbes. Ħanaraw jekk hux veru. Ir-risposta ta' Ġesu hija lill-Alla. Inti ma tittentax, inti ma tġarbux, inti ma tabbużax mill-fatt li huwa missierek u jħobbok biex tagħmel fattik.
Minti tobdieħ, għalli xax fit-talba li għallimna najdu ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art, ikun li trid int. U allura nlum nitolbu għal kull wieħed u waħda minna biex f'dan ir-randan nissaffew minn dak kollu li fixkilna fit-triq tagħna lejn Ġesu. Li aħna nifmu li s-sejħat tiegħu huma sejħat ta' mħabba. M'għandekx bżonn sforz biex filgħodu ma jkollokx ħabti tqum u tqum. Da żgur li għandek bżonn sforz. U kultant ras ma jkunx iżveljarin. Jew inkella xi ħadd li jgħidlek isma' qum ta'. U inti dik il-ftit għajnuna tgħinek tkompli il-vjaġġ tal-imħabba. Aħna u nilqgħu il dawn ħutna li jixtiequ jsiru nsara, nirringrazzjaw il-mulej ta' dan id-don kbir li qed jagħti lill-Knisja f'Malta. Ta' grupp ta' adulti li f'ħajjithom iltaqgħu ma' Ġesu u għażluh. Aħna llum nilqgħuhom f'dan l-ewwel ħadd tar-randan u nitolbu ħafna lihom. F'ħadd ilgħid fil-Vġili ta' ħadd ilgħid, Sibt ilgħid fil-għaxija jsiru nsara bħalna. Nitolbu ħafna lihom biex il-mulej jbierek dan il-vjaġġ tagħhom, jeħlishom minn kull tiġrib u jagħtihom l-għajnuna. Ilaqqaħħom ma' dis-sejħa tal-imħabba li tagħmel kull xkiel u kull tiġrib li niltaqgħu miegħu iżjed faċli biex nirbħuh. Inkunu boloħ naħsbu li se nirbħu t-tiġrib mingħajr l-għajnuna ta' Ġesu. Għandna bżonna. Għallimna nitolbu biex il-mulej fil-mument ta' t-tiġrib jagħtina wkoll il-ħelsien. Ma nibqgħux ikkalzrati fi xkiel, fil-vizzju, fil-ħażen. Il-mulej li huwa fidil fil-kelma tiegħu jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn. Reverend Father, Easter is drawing near, and so these catechumens, whom I now present to you, are completing their period of preparation. They have found strength in God's grace and support in our community's prayers and example. Now they ask that after the celebration of the scrutinies, they be allowed to participate in the sacraments of baptism, confirmation, and the Eucharist. Those who are to be chosen in Christ, come forward together with your godparents. My dear friends, these catechumens have asked to be initiated into the sacramental life of the Church this Easter. Those who know them have judged them to be sincere in their desire. During the period of their preparation, they have listened to the word of Christ and endeavored to follow his commands. They have shared the company of their Christian brothers and sisters and joined with them in prayer. And so I announce to all of you here that our community has decided to call them to the sacraments. Therefore, I ask their godparents to state their opinion once again so that all of you may hear. As God is your witness,
Do you consider these candidates worthy to be admitted to the sacraments of Christian initiation? We do. And now, my dear catechumens, I address you. Your own godparents and teachers have spoken to your favor. The Church, in the name of Christ, accepts their judgment and calls you to the Easter sacraments. Since you have already heard the call of Christ, you must now express your response to the call clearly in the presence of the whole Church. Therefore, do you wish to enter fully in the life of the Church through the sacraments of baptism, confirmation, and the Eucharist? We do. Then give your name. George Anani. نور الهدى تشبارة. Dyson Hazawi. My name is Angela. My name is Rukesh Kasahi. My name is Naim Shaikh. Dear friends, I now declare you to be members of the elect, to be initiated in the sacred mysteries
at the next Easter Vigil. Thanks be to God. God is always faithful to those he calls. Now it is your duty, as it is ours, both to be faithful to him in return and strive courageously to reach the fullness of truth, which your election opens up before you. Godparents, you have spoken in favor of these catechumens. Accept them now as chosen in the Lord and continue to sustain them through your loving care and example until they come to share in the sacraments of God's life. Now the godparents put the right hand on the right shoulder of the candidates. My brothers and sisters, in the beginning, this period of Lent, we look forward to celebrating at Easter the life-giving mysteries of our Lord's suffering and death and resurrection. These elect whom we bring with us to the Easter sacraments will look to us for an example of Christian renewal. Let us pray to the Lord for them and for ourselves, that we may be renewed by one another's efforts and together come to share the joys of Easter. Nitolbu lil-mulej għal dawn il-katekumeni biex jiftakru fil-ġurnata tal-għażla tagħhom u dejjem iroddu ħajli li sidna għal-barka li tom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh jgħinhom jinqdew tajjeb biż-żmien li jagħtihom ħalli jibqgħu sħaħ fiċ-ċaħda li jagħmlu u flimkien magħna iħabbirku fl-emejjel qaddisa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għall-katekisti tagħhom biex juruhom il-ħlewwa tal-kelma ta' Alla li jixtiequ jisimgħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għall-parrini tagħhom biex bl-eżempju tagħhom juruhom kif iwettqu fil-prattika t-tagħlim tal-Evanġelju fil-ħajja kollha tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-qrabathom biex ma jfixkluhomx, anzi jgħinuhom jgħixu kif l-Ispirtu Santu inebbahom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għall-ġemgħa tagħna biex il-kol kemm aħna f'dan ir-randan nagħtu eżempju ta' mħabba sħiħa u ta' perseveranza fit-talb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għal daw kollha li għadhom fid-dubju biex jafdaw fi Kristu u ma jdumux ma jiġu magħhom, jiġu magħna fl-għaqda tal-aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh għalina l-koll u għall-Knisja kollha biex matul dan iż-żmien tar-randan narfu x'inhu tassew meħtieġ biex nikbru fir-rabta tagħna ma' Alla u flimkien ikollna l-qawwa li nwettquh. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla missier għażiż tagħna, inti trid iġġedded kollox fi Kristu u tiġbed il-bnedmin kollha leħ. Mexxi lil dawn l-ulied magħżulin tal-Knisja u għamel li jkunu fidili għas-sejħa tagħhom biex jinbnew fis-saltna ta' ibnek u jirċievu s-siġil tal-Ispirtu Santu skont il-weda tiegħek bi Kristu Sidna. My dear friends, you are about to set out on the road that leads to the glory of Easter. Christ will be your way, your truth, and your life. In his name we send you forth from this community until we come again for the scrutinies. Walk always in his peace. Thanks be to God. Sal-katekumeni joħorġu u jipparteċipaw fl-Ewkaristija l-ewwel darba meta jitgħamdu.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddis li ħejjina ċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawm tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis u bir-reb tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu il-ħmira tal-ħażen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sehem għal dejjem fl-ikla tal-Għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu,
Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna palma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-siliem, natikom is-siliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla, li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu biex il-mulejjena fit-ħajjija għażjara tal-Papa Franġisku f'Malta. Mulej Ġesu Kristu għalik tixxennaq ruħna. Għamil nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxħu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-sliem bi Kristu Sidna. Ejna ngħidu sliema u qaddisa l-Madonna tal-Grazzja għall-Ukrajina. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omballa, itlob għalina midin bin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu. Aħna tqarbinna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li hu tassew il-ħobs ħaj,
u li ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-ħadd mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Waqt din il-quddisa tal-ewwel ħadd tar-Randan rajna lil dawk li l-Knisja laqgħet ftit ta' xurilu bħala katekumeni u bdiet proċess ta' katekeżi magħhom biex jirċievu s-sagramenti. U llum quddiem l-Arċisqof taraf li ġew iffurmati biżżejjed u li jistgħu jibdew l-aħħar fażi ta' purifikazzjoni qabel il-Magħmudija. Hekk iffirmaw isimhom fil-ktieb ta' dawk li jissejħu magħżula u matul it-tielet, ir-raba' u ħames ħadd tar-Randan se jkunu jipparteċipaw friti bi preparazzjoni għas-sagramenti li jagħmluhom membri sħaħ tal-Knisja, il-Magħmudija, il-Griżma tal-Isqof u l-partiċipazzjoni fl-Ewkaristija f'Sibti Lajt. Infakkarkom li fid-dawl tal-gwerra għaddejja bħalissa fil-Lvant tal-Ewropa, min jixtieq jagħti donazzjoni biex jgħin lill-poplu Ukren jista' jagħmel kuntatt ma' Caritas Malta fuq 22-199-000 mit-2 sal-ġimgħa fil-ħinijiet tal-uffiċċju jew iżur il-website caritasmalta.org. Min qalbi nirringrazzjakom tal-ġenerożità tagħkom u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.